Fl-attività Soċjetà Ġusta f'Ħaltarxien, Joseph Muscat spjega li l-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista huwa l-moviment tal-mobilità soċjali biex uliedna ikunu aħjar minna. Dan iseħħ permezz ta' edukazzjoni u impjiegi ta' kwalità. Joseph Muscat qal li kull min għandu bżonn ser isib il-bieb tal-moviment miftuħ beraħ, bħal fil-każ tal-500 student li qegħdin jattendu għal lezzjonijiet għall-eżami tar-risit fiċ-ċentri Laburista tan-Naxxar u Raħal Ġdid. Qal li l-bini ta' skel ġodda huwa importanti, iżda aktar importanti minn dan huma r-reżorsi. Bl-edukazzjoni niġġieldu l-ispettru tal-faqar li reġa' beda jolli rasu għal Joseph Muscat u nibnu middle class ġdida. Minnaħa tiegħu Lorenz Gonzi jinsab medi bil-lob tan-numri fejn jibqa' jgħid li ħoloq 20,000 impjieg anke jekk dan mhuwiex minnu. Il-mexxej Laburista qal li l-Prim Ministru jikkunsidra kuntratt ta' xogħol li jiġġedded kull 3 xhur bħala ħolqien ta' 4 impjiegi ġodda f'sena. Illum il-qatt reġa' beda jerfa' rasu quddiem dan kollu gvern ġdid jidħol fi sħubija bla preċedent mal-privat favur il-ħolqien ta' xogħol ta' kwalità. Is-settur privat mhux qed jippretendi pjaċiri, qed jippretendi gvern li jkun business minded, gvern li jkun lest li jieħu deċiżjonijiet, gvern li jkun kapaċi jieħu deċiżjonijiet, gvern li ma jibżax jieħu deċiżjonijiet. U aħna lis-settur privat ngħidulu aħna lesti nieħdu d-deċiżjonijiet, kapaċi nieħdu d-deċiżjonijiet u lesti li nerfawhom dawk id-deċiżjonijiet. Il-gvern qiegħed jibqa' jonfoq il-miljuni fuq proġetti li ma jiġġeneraw l-ebda impjieg bħal dak tal-bridge li ma jagħti għall-imkien. Joseph Muscat semma kif il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku ikkonfermat każi ta' 4 persuni li ma kinux jikkwalifikaw biex isiru konsulenti u li iżda nħattru minflok nies oħra li kienu jikkwalifikaw. Wieħed minn daw huwa qarib ta' Ministru. Ħadd ma jemmen li dawn l-affarijiet saru b'kombinazzjoni għal Joseph Muscat. Gvern ġdid jimxi fuq il-meritokrazija waqt li minn sofran ġustizzja issir ġustizzja miegħu. Spiċċa iżda żmien fejn biex il-Maltin jieħdu l-ħaqhom iridu jmorru jittalbu għand il-Ministri, saħaq Joseph Muscat. Jien ma rridx nara lil uliedi jmorru jitkarbu quddiem ħadd sabiex jieħdu dak li ħaqhom. Ma rridx. U kif ma rridx nara lil uliedi jitkarbu quddiem ħadd, ma rridx nara lil uliedkom jitkarbu quddiem ħadd. Uliedkom għandhom jieħdu dak li huwa tagħhom bid-dritt, bid-dritt. U hemm insiru ġens Ewropew bil-fatti. Din hija l-għażla. Jew U-turn lura għall-passat, jew triq dritta għall-futur li qegħdin noffru aħna. Dwar il-liġi tal-IVF, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ser jeżen is-sitwazzjoni b'realiżmu u jaħdem biex ikun hemm it-titjib li hemm bżonn anke wara li jkun sema r-reazzjoni tal-pubbliku.